Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, u merħba! Illum se nitkellmu fuq żewġ teħbieb kbar li naraw fis-sema tagħna. Wieħed narawh binar u l-ieħor narawh bil-lejl. Waħda tiddi b'dawl qawwi u l-ieħor kwiet u misterjuż. Tafu fuq min qed nitkellem? Ix-xemx u l-qamar, proset! Imma x'inhuma eżatt? Ix-xemx hija l-istilla tagħna. Ekku, hija ballun ġgant tan-nar li tagħtina d-dawl u s-sħana. Il-qamar min-naħa l-oħra mhuwiex stilla, imma huwa ballun kbir tal-ġebel li jdur mad-dinja tagħna. Ejja naraw ser jiskopru l-bib tagħna dwarhom. Ara Zizi, Kika u Ġiġi, kif intom ħbieb? Zizi, Kika u Ġiġi qegħdin barra jgawdu t-temp sabiħ. Kika qed tħares lejn is-sema, sema ċelesti bi ftit sħab abjad u bix-xemx tiżreġ. Ix-xemx kemm sabiħa, safra safra. Araw dil-biċċa. Id-dawl tax-xemx qed jimmarka d-del ta' Zizi u sħaba mal-art. Del li jiet. Zizi qed tinnota d-del tagħha. Meta tiċċaqlaq, id-del qed jiċċaqlaq magħha. Tolli idea l fuq u d-del ta' idea jiċċaqlaq. Timxi ftit l-hawn u d-del jimxi magħha. Anke Kika qed tinnota d-del tagħha wkoll. Taqbess u d-del jiċċaqlaq ukoll. Ġiġi biex jiċċajta jixel torġ żgħira għal fuq wiċċu. Ara mal-ħajt ta' warajh qed jidhru dellijiet strambi u tad-daħq. Kika u Zizi qed jitqu. Prosit! Kemm ħadd pjaċir nara d-dellijiet ta' Zizi, Kika u Ġiġi. Issa għandi l-logħba għalikom id-dar. Se norikom id-del ta' wieħed mill-ħbieb tagħna u intom tridu taqtaw ta' min hu. Lesti? Tlaqna. Dan id-del ta' min hu? Għandu żewġ widnejn bil-ponta u denb. Dan huwa tetu! Prosit! Issa ieħor. U b'dan id-del jidher qisu libes fardal. Ekku, din hija baba, bravi! Kemm tafuhom il-bib ta' Zizi? Naħseb issa saru l-bib tagħkom ukoll, mhux hekk? Zizi, Kika u Ġiġi qed ipenġu bil-kuluri. Kika qed tpenġilhom xemx kbira u safra u qamar żgħir daqsxejn gris. Ġiġi ukoll qed jipprova jpinġi x-xemx u l-qamar. Imma Ġiġi qed ipenġi x-xemx żgħira żgħira u l-qamar enormi. Kika qed tispjegalu li x-xemx fil-verità hija ħafna u ħafna ikbar mill-qamar. Imma meta narawha fis-sema tkun tidher żgħira għax tinsab il-bogħod ħafna minnha. Ġiġi qed jgħidilhom li l-qamar huwa l-iktar stilla li jħobb jara tiddi fis-sema. Imma żomm daqsxejn Ġiġi, il-qamar mhux stilla tafx. Mela allura x'inhu? Kika għandha esperiment ieħor qed tispjega li t-torċ hija bħax-xemx u l-mera hija bħall-qamar. Il-mera ma toħloqx id-dawl waħida. Imma meta Kika tixel it-torċ lejn il-mera, id-dawl jirrifletti. Hekk eżatt jagħmel il-qamar. Il-qamar jirrifletti id-dawl tax-xemx u għalhekk narawh jiddi fis-sema mudlama. Xemx.
قمر دل دول نار ليل شمس قمر دل دول نار ليل Kika għandha sorpriża oħra. Qed tpoġġi l-mera ġo ftit ilma u tarġa' tixel it-torċ leha. U x'qed jiġri issa? Ara, mal-ħajt ta' warahom qed jidhru ħafna kuluri sbieħ. Taf x'inhi dik tfal? Dik Awsalla. Kemmi brava Kika! Għalmitna ħafna affarijiet illum. Tallimna li x-xemx tagħna tatina is-sħana u id-dawl. U hija importanti ħafna għall-pjanti wkoll. Il-pjanti jużaw id-dawl tax-xemx bħalli kieku huwa l-ikel tagħhom biex jikbru u jkunu b'saħħithom. Tallimna wkoll li l-qamar ma jagħmilx id-dawl tiegħu imma jirrifletti id-dawl tax-xemx. U kwiżita żgħira. L-itwal ġurnata tas-sena meta jkollna l-aktar dawl tax-xemx hija il-21 ta' Ġunju. U l-iqsar ġurnata tas-sena hija il-21 ta' Diċembru. Kemm hija affaxxinanti s-sema tagħna! Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ciao ciao. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ciao.